naħseb nistgħu naqblu li hawn min qiegħed jaħdem bħalissa mal-Gvern, qiegħed naf person of trust bħalissa mal-Gvern, mela I will get ahead. At the cost of the greater good. So, jiena naħdem mal-Gvern, mela jiena ħanalaq xħalqi biex nibqa' getting ahead jiena u familti għax il-paga dejjem dieħla u fl-istess ħin qiegħed nagħti sosten impliċitu tiegħi lis-sistema li qed toqtol il-ġurnalisti. Iva, hija sitwazzjoni amorali wkoll leħe vera li għandek ħafna nies li ma jaraw xejn ħażin fiha u anke jekk jaraw xi ħaġa ħażina għalihom ma tagħmilx differenza għax li jgħod huwa li huma l-familja tagħhom biss imorru l quddiem. Imma eventwalment jasal il-punt fejn inti qed tesperjenza anke l-ħażen tiegħek stess. Eżempju, u fuq ċertu affarijiet wasalna u naslu u għalhekk jiena mhux qalbi maqtuwa u pożittiv u ottimist ħafna għalkemm m'iniex pożittiv u ottimist fuq Robert Abela u nixtiequ li jitlaq kemm jista' jkun minn leader tal-Partit u Prim Ministru ħalli anke jien forsi nerġa' nirrikonċilja mal-Partit Laburista. Inti ma tirrikonċiljax ma' Robert Abela? Le, ovvjament li le, le, l-ebda univers sitwazzjoni ċirkostanza. There's no going back, issa. There's no going back. Ġifieri. Bridges burnt. Issa kulħadd jieħu responsabilità politika tiegħu. Ġifieri issa. Imma hemm dak l-element imma eżempju ħanġib eżempju prada, eżempju fiż-żibel. Qabel kulħadd jarmi barra, għax dik hija l-iktar ħaġa komda li tagħmel, tarmi barra. Imma eventwalment waslet ir-realizzazzjoni b'xi mod jew ieħor anke jekk waslet by force. Ġifieri waslet by force ma waslitx by enlightenment. Ġifieri waslet għax imbagħad il-Gvern Nazzjonalista beda jwaħħal multi kbar. Imma eventwalment dit tidħol l-idea li isma' mhux tajjeb tarmi barra għax inkella ħanixfu l-ħmieġ. U n-nies bdew jindunaw illi mhux tajjeb tarmi barra għax inkella ħanixfu l-ħmieġ aħna u ħajkollna post maħmuġ. Issa di, waslet by force, għax il-Gvern Nazzjonalista qal isma' issa multi kbar u kien hemm il-kampanja ta' ximmiem u hekk insomma dak iż-żmien. Imma wasalna eventwalment. Jiġifieri n-nies ma jridux jagħmlu affarijiet. Ma għad isu il-nazzjonalisti kellhom jieħdu deċiżjonijiet, sa kellhom jieħdu deċiżjoni li n-nies mhux bithomx. Jiġifieri biex ibidlu r-rotta ma kienx kif qed tajt int, speċta kien hemm livell mhux kien hemm livell ta' enforcement. Eżatt, kien hemm livell enforcement u vertical power kien hemm. Li inti temmen bih bil-ħaq. To certain extent hija f'ċertu kondizzjonijiet vertical power hija. Għalkemm batejna l-konsegwenzi tiegħu għax Muscat kellu ħafna vertical power u anke Robert Abela u jmexxi l-partit by vertical power. Kieku Robert Abela ma jmexxix by vertical power, jiena kon nissopravvivi fil-partitu.